Bonġu ġajel, kif int? Tajba! Għalni kemm ġejja mir-librarija. Titta taqra li dal-ktieb. Mela, bil-qalb kollha. Il-Ħabib ta' Ġakki. Ġakki kellu ors ferm mal-qalbu u ma kienu jqattaw kważi il-ħin kollu tagħhom flimkien. Meta jiekol kien iżommu ħdejh. Ġakki miegħu kien jilgħab bil-ballun. Meta Ġakki kien jaqra storja, ma' ġenbu wkoll kont issibu lill-ors. Mal-lejl l-ors kien iżommlu il-kumpanija. Ma kienx jonqos li kull fejn kien imur kien jieħdu miegħu kullimkien il-bandli, il-baħar, fit-triqtu lejn l-iskola u darba anke għand id-dentist. Ġakki, wara li ħadu miegħu għand id-dentist, beda jħawwat moħħu. Id-dentist osserva li l-ors iżomm sebgħu f'ħalqu. Id-dentist ikkummentalu li jekk ħajibqa' jagħmel hekk, l-ors ħajagħmel ħsara fi snienu, kif ukoll jista' jdaħħal mikrobi f'ħalqu li jwassluh biex jimrad. Ġakki xtaq jgħinu lill-ors. X'seta' jagħmel eżatt? Ma kienx jaf. Iżda kien jaf li flimkien se jsibu soluzzjoni. Kemm sabiħ dal-ktieb, grazzi li qrajtuli.